Sa tlieta wara nofsinhar kienu diġà tlaqmu kontra l-COVID-19 aktar minn 30,000 persuna. Dan ħabru d-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt li kienet iwieġeb għal mistoqsijiet parlamentari fis-seduta ta' tlieta filgħaxija fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Spjega kif Malta għadha l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li laqmet nies kontra il-virus. Tajna il-fuq ġewwa pajjiżna minn 30,000 doża tal-vaċċin tal-COVID. 30,000, Mr. Speaker. 5,000 minnhom ħadu t-tieni doża. U għandna pjanat illi ġifieri bħalissa qegħdin nagħtu madwar 1,300 doża, 1,200, 1,300 doża kuljum. Il-pjanu li sal-aħħar ta' din il-ġimgħa nitelgħu bin-numru ta' tilqim għal 2,500 doża kuljum. Il-Ministru għas-Saħħa spjega li biex ikompli jitħaffef il-proċess ta' tilqim f'pajjiżna mod speċjali meta jibda jitlaqam il-poplu in ġenerali, il-Gvern ser ikun qed joħroġ proċess biex it-tilqim jibda jsir ukoll mit-tobba tal-familja. Ħankunu qegħdin nipproponu illi naħdmu mat-tobba tal-familja fil-komunità biex dawk it-tobba tal-familja illi jkunu jixtiequ illi jagħtu t-tilqima tal-COVID huma lill-pazjenti tagħhom naturalment biftehim magħna u b'osservanza ta' standards għoljin u billi dejjem inżommu rekord qawwi tad-dejta li qiegħda tinġabar inkunu nistgħu nagħmlu dan mat-tobba tal-familja. Fil-Parlament, id-Deputat Prim Ministru qal li mill-erba se jibdew jitlaqmu l-persuni li jkollhom bżonn isifru għal trattament mediku. Minn għada ħanibdu wkoll nofru t-tilqima lil dawk il-pazjenti li jkunu ħajsifru għat trattament barra minn Malta. Ġifieri ta' kwalunkwe età naturalment il fuq minn 16 sena, xaħt 16 sena mhijiex liċenzjata. Chris Fern qal li skont pariri li ngħata l-Gvern mill-kumpanija AstraZeneca, il-vaċċin żviluppat minnhom jista' jingħata lil persuni ta' bejn 18 u l-55 sena. Saħaq li bekk jista' jiġi aċċellerat il-proċess billi jibdew jitlaqmu ferm qabel previst dawk li jgħoddu 55 sena jew anqas. Sakemm ma jkollniex informazzjoni xjentifika ulterjuri u differenti ħanużaw ċertament għal-bidu, sambat ikun hemm informazzjoni oħra nemendaw skont dik l-informazzjoni, għal-bidu ħanużaw il-vaċċin tal-AstraZeneca għal dawk il-persuni residenti Malta ta' bejn 18 u l-55 sena. Intant, Malta żiedet in-numru ta' dożi mingħand il-kumpanija Moderna minn 170,000 għal 270,000 doża. Dan l-ammont ta' dożi li għandu ordnat pajjiżna, il-poplu Malti wawċi jista' jitlaqam darbtej u għalhekk jekk f'każ ta' bżonn għat-tielet doża pajjiżna diġà huwa mħejji.